Stħarriġ li sar mill-Kummissjoni Ewropea f'Jannar li għadda reġa' indika li Malta baqgħet il-pajjiż fl-Unjoni Ewropea bl-aqwa livell ta' ottimiżmu ekonomiku. Dan hekk kif l-indiċi tas-sentiment ekonomiku kkalkulat mill-esperti Ewropej jindika li l-livell ta' ottimiżmu fost il-familji u n-negozji f'pajjiżna laħaq il-livell ta' 122.3. Dan hu 22% ogħla mill-medja storika u l-aqwa livell ta' ottimiżmu qatt osservat fil-kwarta seklu li ilu jsir dan l-istħarriġ għal pajjiżna. Dan ukoll hu t-tieni xahar konsekuttiv li fih ġie osservat rekord ġdid fis-sentiment ekonomiku lokali. Fil-fatt, qabel ir-riżultat ta' Diċembru li għadda, ir-rekord kien dak f'Settembru tal-2023 li kien ilaħaq 118.8 jew 3% anqas mill-livell preżenti. Ta' min jinnota li bħala medja fl-Ewropa n-negozji u l-familji bil-maqlub qed juru pessimiżmu u għandhom sentiment taħt il-medja storika, kważi kwart inqas minn dak f'pajjiżna. L-ottimiżmu fost in-negozji f'Malta fil-fatt żdied bil-bosta f'Jannar. L-aqwa sentiment jinstab fost l-operaturi tas-servizzi li wkoll u rekord mindu beda jsir l-istħarriġ tal-Kummissjoni. Fl-ewwel xahar ta' din is-sena l-maġġoranza tal-kumpaniji fil-qasam tas-servizzi li rrappurtaw attività tajba kważi laħaq 53% bl-ammont ta' dawk li jistennew aktar titjib fix-xhur li jmiss ikun ta' 69% li hu 6 darbit akbar mill-livell fl-Unjoni Ewropea. Fl-aħħar nett, anke fost il-familji hemm sentiment pożittiv li hu ferm aqwa mill-medja storika. Dan hekk kif il-maġġoranza rrappurtat li kellhom titjib fil-finanzi tagħhom u qed jistennew iżjed titjib. Fid-dawl ta' dan, ukoll sostnew li beħsiebhom jagħmlu nefqiet sostanzjali fi żmien li ġej. Sa dan it-tant bil-maqlub ta' Malta fl-Ewropa, il-maġġoranza tas-setturi imma l-aktar il-familji huma mill-iżjed negattivi bis-sitwazzjoni gravi li qed jesperjenzaw f'pajjiżhom.